Il-Partit Nazzjonalista jrid li l-qasam tas-saħħa sesswali jingħata priorità bħal kull servizz ieħor tas-saħħa għax ma jridx li l-każi ta' infezzjonijiet u mart relatat mas-sess ikomplu jinfirxu. Dan kien il-messaġġ li għamel matul konferenza tal-aħbarijiet il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tas-Saħħa Stephen Spiteri fejn spjega li l-isfidi f'dan is-settur huma kbar qed ikomplu jikbru u għalhekk għandhom ikunu indirizzati kemm fl-immedjat u anke fit-tul. Huwa importanti u bżonjus li iva aħna nħarsu lej is-sexual health bħala priorità fl-investimenti tagħna u dan qed inweduh. Dan qed iħarsu lejh bħala partit għax irridu l-aħjar lil pajjiżna f'dik li hija saħħa. Stephen Spiteri nnota kif is-saħħa sesswali kienet injorata għal kollox mill-gvern ta' Roberta Bela fil-baġġett għas-sena d-dieħla. Minflok il-gvern ipprefera jkompli jiddedika l-miljuni lil ta' Stewart biex komplu jżommu f'idejhom 3 sptarijiet pubbliċi. Kompla li din iħassra għax aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tinħassi l-ħtieġa ta' leġiżlazzjoni malajr biex tkun indirizzata żieda allarmanti li qed naraw f'każi ta' STDs, STIs u tqala mhux ippjanati. Stephen Spiteri spjega li s-sitwazzjoni qed toħloq pis akbar fuq il-qasam mediku. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonalista qed jappella l-aktar investiment fost l-oħrajn bżieda fil-professjonisti u fil-kumplament ta' riżorsa umana. Barra minn hekk tenna li s-servizz għandu jkun eqreb taċ-ċittadin. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista nnota kif huma biss 2% tal-popolazzjoni dawk li jieħdu ħsieb is-saħħa sesswali tagħhom f'visti ta' kull sena. Għaldaqstant appella wkoll għal aktar edukazzjoni fost it-tfal u żgħażagħ tagħna sa minn età żgħira biex tinħoloq aktar kuxjenza. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Emma Portelli Bonnici li fakret kif il-Partit Nazzjonalista qed ikun proattiv biex jindirizza l-isfidi marbutin mas-saħħa sesswali. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat u xhur il-Partit Nazzjonalista wera kif gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech se jkun qed jara li saħħet kull wieħed u waħda minnha tkun imħarsa fost l-oħrajn kontraċettivi b'xejn u anke strateġija nazzjonali. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jaħdem lejn strateġija nazzjonali fuq is-saħħa sesswali li tiġi riveduta b'mod inklusiv fi żmien 6 xhur mill-bidu tal-leġislatura ġdida. Min-naħa l-oħra tenniet Emma Portelli Bonnici għandna gvern li moħħu biss biex juża l-libertajiet ċivili das li kieku kienu xi ballun politiku. Tantu hekk li llum qed ninnutaw kif ħelat minn snin milli indirizza settur importanti bħalma hi is-saħħa sesswali. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Ian Vassallo qal li għax jemmel li din is-sitwazzjoni għandha tkun indirizzata mill-aktar fis biex nevitaw li jkollna epidemija li tolqot lil familji kollha. Il-Partit Nazzjonalista jrid jinvolvi lil kulħadd biex itejjeb saħħet kull wieħed u waħda minnha. Il-Partit Nazzjonalista jrid iżid is-servizzi fejn hemm bżonn fil-kura primarja li jkollna anke mobile clinics. Plus li nagħmlu relazzjoni tajba mal-privat fejn hemmhekk ikollna iktar aċċessibilità. Fil-waqt li tenna l-importanza tal-screening kemm mill-irġiel kif ukoll min-nisa, Ian Vassallo nnota kif il-gvern mhux jinvesti kemm hemm bżonn u falla wkoll fl-outsourcing li jista' jgħin biex is-servizz ikun aktar aċċessibbli.